Bħalissa l-Mediterran għaddej minn mewġa ta' temperaturi qawwija li waslu għal sħana tremenda. Dan il-fenomenu qed jolqot mhux biss lil Malta, imma anki saħansitra ċ-Ċina u l-Istati Uniti tal-Amerika. One News tkellem mal-Professur Simon Borġ li hija l-ambaxxatriċi għall-bidla fil-klima li tlabnija tispjegalna li dawn it-temperaturi għoljin bħalissa viżavi it-tibdil fil-klima. Hija spjegatilna fid-dettall x'hemm bżonn isir mill-bniedem biex jevita li jkun hemm aktar tibdil fil-klima. Kull bniedem jista' jagħmel il-parti żgħira tiegħu. Ġifieri ovvjament il-gvernijiet imbagħad iridu jieħdu din ir-responsabbilta fuqhom. Il-problema, il-kawża ta' kollu huma l-użu tal-prodotti taż-żejt, il-gass, il-faħam u li aħna nużaw biex niġġeneraw l-enerġija għat-trasport, eċċetera. Issa, it-Trattat ta' Pariġi u anki kien hemm trattati oħra qablu jgħidulna li rridu inwaqfu dawn is-sorsi ta' enerġija u nużaw l-enerġija rinnovabbli. Din biss hija s-soluzzjoni u sfortunatament minħabba l-sara li ġa saret anke jekk nieħdu kull pass biex nagħmlu dis-soluzzjoni kemm jista' jkun malajr xorta se nsofru mill-impatti tal-bidla fil-klima għal ftit ta' snin. Tlabnija timraħ ukoll dwar x'qed jagħmel pajjiżna dwar it-tibdil fil-klima. Iktar ma nindirizzaw il-problema malajr, iktar ħajkonna ċans li nevitaw iktar danni. Bħala pajjiż Malta hija minn ta' quddiem anki bħala membru tal-Unjoni Ewropea li tiġġieled il-bidla fil-klima u għandha dawn il-pjanijiet, il-targets ngħidulhom biex innaqsu l-emissjonijiet u mmorru għal sorsi ta' enerġija notfa. L-ambaxxatriċi għall-bidla fil-klima enfasizzat dwar l-importanza li kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Jekk hemm bżonn ċerta bidliet li rridu nagħmluhom, jekk għandna kemm jista' jkun ma nużawx il-karozza pereżempju, nużaw sistemi pubbliċi, ma naħlux enerġija, ninvestu fid-djar tagħna li jkollna ikunu effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Il-Professur Borġ saħqet li d-dinja trid taġixxi għal din il-problema tat-tibdil fil-klima malajr kemm jista' jkun. Irridu nkunu kif konna fil-COVID, nindirizzaw xi ħaġa b'mod drastiku, hekk irridu nkunu għall bidla fil-klima, daqshekk hija allarmanti, daqshekk hija emerġenza.